Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' Santa Skolastika li kienet oħt San Benedittu, twildet għal-ħabta tas-sena 480 f'Norċja, fl-Umbrija, u mbagħad marret dedikat ħajjitha, konsegrat ħajjitha lill-Alla, marret anke magħha Cassino fejn mietet fis-sena 547. Fakkarna Santa Skolastika li Alla għandu jiġi l-ewwel fil-ħajja tagħna u li huwa hu li jimla tassew qalbna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġini Santa Skolastika għamel mulej li nitalmu minna biex naqduk bimħabba sħiħa. U hekk ikun jistħoqilna li tfawwarna bil-għena ta' mħabbtek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Salamun laqqa flimkien f'Ġerusalemm ix-xjugħ ta' Iżrael u l-kapijiet ta' tribujiet kollha u l-prinċipijiet tal-familji ta' wlied Iżrael biex l-arka tal-Patt tal-Mulej itellawha mill-Belt ta' David, jiġifieri minn Sijon. Inġabru għalhekk madwar is-Sultan Salamun l-irġiel kollha ta' Iżrael. Kien ix-xahar ta' Etanim, is-seba' xahar tas-sena, u kien żmien il-festa. U ġew ix-xjugħ kollha ta' Iżrael u l-qassisin refgħu l-arka. U ġarrew l-arka tal-Mulej u t-tinda tal-laqa flimkien ma' kull ħaġa mqazza fit-tinda, ġarrewhom il-qassisin u l-Leviti. Is-Sultan Salamun u l-ġema kollha ta' Iżrael miġbura madwaru għadu quddiem l-arka joffru sagrifiċċji ta' naċ u baqar li ma kontx issib tarf tgħoddhom. Imbagħad il-qassisin waslu l-arka tal-Patt tal-Mulej f'posta ġo s-santwarju tat-Tempju, jiġifieri fil-post il-qaddis, u qiegħduha taħt ġbinħajn il-kerubini, għax il-kerubini kellhom ġbinħajhom miftuħin fuq fejn tqiegħdet l-arka. Hekk li l-kerubini kienu jagħtu huma stess wiċċ l-arka u l-lasti tagħha. Xejn ma kien hemm ġo l-arka li fiż-żewġ twavel tal-ġebel imqegħdin hemm minn Mosè meta kien ħoreb. Dawn kienu t-twavel tal-Patt li bih il-Mulej intrabat ma' wlied Iżrael huma u ħerġin mill-art tal-Eġittu. X'ħin il-qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, is-sħaba imliet it-Tempju tal-Mulej u minħabba fiha il-qassisin ma setgħux ikomplu s-servizz tagħhom għax il-glorja tal-Mulej kienet imliet it-Tempju tal-Mulej.
Imbagħad Salamon qal: qiegħed il-mulej ix-xemx fis-smewwiet, imma hu rid jammar fid-dlam. Għalhekk jien bnejtlek dar fejn tagħmmar, post fejn toqgħod għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien qumu ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Qumu ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Araw, smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fir-raba ta' ġar. Ħanidħlu fl-amara tiegħu, ninxteħtu quddiem il-mirfes ta' riġlejh. Flimkien, qumu ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Qumu ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek, int u l-arka tal-qawwa tiegħek. Jilbsu l-ġustizzja l-qassisin tiegħek, jgħidu bil-ferħ il-ħbieb tiegħek, minħabba f'David il-qaddej tiegħek twarrabx wiċċ is-sultan il-midluk tiegħek. Flimkien, qumu ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu d-dixxipli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu l-art f'Ġenizzaret u rabtu id-dajsa max-xatt. Niżlu mid-dajsa u n-nies minnu ħarfuh u marru jiġru ma' dawk li nħawi kollha u bdew iġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed. Kull fejn kien jidħol firħula, bliet jew kampanja, kienu jqiegħdu il-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu imqar tarf il-mantar u daw kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kienu jitolbuh iħallihom imissu imqar tarf il-mantar. Tolqotna mal-ewwel din l-espressjoni tarf il-mantar illa għaliex tfakkarna wkoll fi ġrajja li jirrakkontaw l-Evanġelisti imma San Luqa jgħid dik il-mara illi kienet tbati bit-tnixxija tad-demm u Ġesu u miexi u ser jagħmel miraklu ieħor marret u misset tarf il-mantar. Meta qed ngħidu tarf il-mantar, din kellha sinifikat ukoll fit-Testament il-Qadim jekk naraw il-ktieb tan-Numri hemm fejn Alla jgħid lill-poplu biex jagħmlu il-ġmiemen f'tarf il-mantar biex ikunu jfissru il-liġi ta' Alla li huma meta għandhom dawn il-ġmiemen irridu jintrabtu mal-liġi ta' Alla. U għalhekk li tmiss tarf il-mantar għandu dan is-sinifikat doppju. Hawnhekk qed imissuh biex ifiequ, ma fis-stess waqt li qed imissuha proprju dak li jfisser il-liġi ta' Alla. Il għaliex Ġesu nnifsu u Alla li sar bniedem u fih għandna il-milja tal-liġi ta' Alla. Kemm hu sabiħ meta niftakru kif dawn in-nies kienu imorru wara Ġesu, jiġru mal-inħawi kollha biex jiltaqgħu ma' Ġesu u hemmhekk isibu fih il-fejqan. F'din is-silta tal-lum
l-enfasi qiegħda fuq hekk. Il-fejqan li kien jagħti Ġesu. U kemm meta niżlu n-nies, meta Ġesu niżel għad-disċipli mid-dajsa u n-nies marru ma kif ukoll meta kien idur l-irħula għal bliet jew kampanja, jgħidlek kienu jqedu l-morda fil-pjazzett. Daw kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Din tfakkarna illi il-fejqan huwa wkoll parti mill-missjoni tal-Knisja. Sa meta ngħidu fejqan irridu nifhmu mod sħiħ. Hemm il-fejqan fiżiku, imma hemm il-fejqan ukoll emozjonali, il-fejqan mentali, il-fejqan f'diversi aspetti oħra tal-ħajja. U irridu niftakru għalhekk li kull min huwa involut fil-qasam tal-fejqan, anki fil-fejqan fiżiku bħal huma t-tobba, in-nurses, dawk kollha li b'xi mod ieħor jaħdmu fl-amministrazzjoni tas-saħħa, għandhom missjoni importanti ħafna. U aħna rridu dejjem naħdmu biex immexxu l-qudiem il-missjoni tal-fejqan. Anki l-fejqan fiżiku. Illa li Alla għalhekk ta' l-erf lill-bniedem u għalhekk taħ ukoll l-enerġija biex jaħdem ħalli jsib ukoll fejn ikun possibbli il-fejqan għal-mart. Ma mbagħad hemm anki fejqan ieħor. U fejqan speċjalment nixtieq nsemmi llum il-fejqan fil-qalb tal-bniedem. Li kultant huwa dak li jkun nieqes u dak li jkun l-iktar meħtieġ. Qed ngħid li inti jkollok qalbek fil-paċi. Li tista' tgħix ukoll minkejja anki d-diffikultajiet tal-ħajja fil-paċi li jagħtik il-mulej. U għalhekk huwa importanti llum niftakru f'dan f'ħtiġijiet tagħna personali imma anki ta' tant nies u nqedhom quddiem il-mulej u speċjalment għatina il-fejqan fil-ħajja tagħna li jfisser illi għandna ngħixu fil-paċi, li jkollna l-paċi tal-qalb, li mbagħad nistgħu anki nxirduha madwarna. Dak il-fejqan minn ġewwa li ħafna drabi mhux biss ma tarax mal-ewwel meta tara l-persuna, imma huwa tant meħtieġ, imma mbagħad ikun jidher ukoll fil-mod kif aħna nittrattaw l-oħrajn u nistgħu ngħixu fil-paċi mal-oħrajn. U rrid insemmi kemm isabi hawnhekk illum f'din is-silta li dan nies ma kinux qed jaħsbu biss fihom infushom il-fejqan li kellhom bżonn huma. Imma l-Evanġelu jgħid bdew jġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed. Kellhom fihom din il-ħeġġa biex dak li sabu huma il-Ġesu jfejjaq isibuh ukoll nies oħra li ma kienx possibbli għalihom li jaslu għandu. U allura bdew jġorruhom, bdew jieħduhom għand Ġesu. Kemm hu sabiħ meta niftakru aħna fil-ħajja illi mhux biss aħna insibu f'Ġesu il-fejqan għal ħajjitna, imma li ngħinu lin-nies, ngħinu lill-oħrajn biex jersqu għand Ġesu. Fejn hu meħtieġ inġorruhom għand Ġesu biex fih isibu tassew dak li jista' ifejjaq il-qalb tagħhom. Nitolbu l-mulej illum din il-grazzja sperati minn din il-ġraja sabiħa biex inħarsu lejn Ġesu dejjem bħala dak illi jġib fina il-fejqan speċjalment fil-qalb tagħna u biex jagħmilna wkoll ħerqana ħalli nieħdu l-oħrajn ukoll għandu biex fih isibu tassew il-fejqan għal ħajjithom. Miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew
innesqu it-talbit tagħna lil Alla kummu lejn mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk ukoll li huma qed jaħdmu biex jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu fil-fejqan tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja magħna sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-missjonarji kollha li qegħdin, speċjalment il-missjonarji Maltin imxardin ma' diversi pajjiżi fid-dinja. Niftakru wkoll Bozza llum il-missjonarju li l-bieraħ għadda l-ħajja ta' dejjem, Fader Paul Aquilina fl-Indja kien l-aħħar Ġiżwita Malti. Wara 100 sena ta' Ġiżwiti Maltin hemmhekk qalb il-missjoni tas-Santali, imma 100 sena illi ħallew tant frott sabiħ hemmhekk. Niftakru dan il-missjonarju li sadda l-ħajja ta' dejjem u f'tant missjonarji oħra illi qed jieħdu l-Evanġelju f'postijiet differenti tad-dinja u jagħmlu tant ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għadha niċċelebraw il-festa importanti għal pajjiżna ta' San Pawl, tan-naufraġġju ta' San Pawl f'Malta. Nitolbu biex aħna dejjem nibqgħu nożżu il-fidi li ġabilna San Pawl. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għad ifiru glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna unxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Skolastika, bil-ħerqa konna nitolbuk biex bħalma joġbitek għal-merti tagħha ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u sira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddissin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija int terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li fiha sawartu fil-bidu u ddowqu minn issa
id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk ma nqaddisin u l-anċi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħed tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli u ma' Santa Skolastika u l-qaddissin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlis li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna int tajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek. Għamel fuq l-eżempju ta' Santa Skolastika inġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista',
u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta. Prova attenkej. Nofru dan ir-rożarju llum talba biex aħna ikonna fidi qawwija, il-fidi li ġabilna San Pawl u l-mulej issaħħaħna dejjem f'din il-fidi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kienet tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li tritint kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li tritint kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina tobitna ħarissa min-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina tobitna ħarissa min-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ
Meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tirisat natek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina daħalniex fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni jammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mija kim berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mija kim berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-wilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dubitna, ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara t-tettim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tirisat natek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina daħalniex fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murej mijak berkinti fosteni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma li tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma li tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għadi aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibqu norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwarnejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turframment il-Ġesu frat-timbierek tal-ġuftijek. U għanina pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet il-qaddis ismek tidi saħt natek ikun li tritint kif fis-semma ta' fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina d-daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma li tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żied safja. Itlob Om għalina. li żied nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Kien għalina. tal-mitinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tal-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlussin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida
Kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irranżinu għadna nitorbuk bil-ħerqa. Intlawa fost seqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-inferi xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, u mqaddis Giuseppe kun missiera li wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatonazio Falzon, Itlob għalina. Santa Skolastika, Itlob għalina. Beata Diodora Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatinna nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetinna il-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk li jistaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.